Il-proprjetà f'pajjiżna qed ikompli jikber bla preċedent. Fil-fatt, dawk li jbiegħu il-proprjetà qed jinvestu dejjem aktar fi proprjetajiet ġodda għax id-domanda hi pożittiva ħafna. B'dawk li qed jixtru proprjetà l-ewwel darba qed imorru għal appartamenti dejjem iktar lussużi. Dan hekk kif il-flus f'idejn qed jiżdiedu r-riżultat tal-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna. Dan ikkonfermah Erskine Vella li huwa aġent tal-proprjetà u li llum għandu kumpanija li tbieħ il-proprjetà. Għalilna kif dan is-settur qatt ma kien b'saħħtu daqskemm kien fl-aħħar sentejn. Jiena li fil-proprjetà dal-aħħar 20 sena qatt ma niftakar żmien bħall-aħħar sentej, ġifieri x-xogħol żdied b'ħafna mhux b'marġin żgħir, żdied b'ħafna. Li nieħu pjaċir nara li ħafna mill-klijenti tagħna huma xorta Maltin, alla volja li jissemm li jiġu ħafna barranin qed jixtru ħafna barranin imma ħafna mill-klijenti tagħna huma Maltin. Anki l-first time buyer rajtu li jolla l-level tiegħu, anki bħala loans qed jiddejnu iktar kapaċi jaddejnu iktar flus, qed imorru għal iktar proprjetà ta' high standard. Vella saħaq dwar l-importanza ta' skemi bħalma introduċa l-gvern fl-aħħar snin fosthom dik tal-first time buyers. Skema tal-eżenzjoni tat-taxxa għal dawk li jixtru proprjetà l-ewwel darba li matul din is-sena diġà gawdew minnha 3128 persuna, hekk kif saru 2609 kuntratti. Biex din l-iskema qed igawdu minnha kemm il-first time buyers u kemm dawk fis-settur. Ħafna, speċjalment il-first time buyers għas issa l-pajjiż dikdaq. Kambjament li saru d-domanda li żdiedet kienet anke permezz ta' dil-biċċa tax-xogħol li nisfrankaw numru sostanzjali ta' flus biex jixtru l-proprjetà tagħhom, speċjalment il-first time buyer. Skemi bħal dawn u aktar flus fl-idejn qed iwasslu għal numru ta' bidliet fid-domandi għall proprjetà. Fost oħrajn, dawk li qed jixtru qed ifittxu aktar minn qatt qabel proprjetà finish li minkejja l-valur ikun ogħla xorta waħda qed tkun il-favorita ma' dawk li qed jinvestu fil-proprjetà. Naħseb illum kieku tista' tlestilhom il-lożor bl-imħadet kollha aħjar għan-nies milli ftit fid-domanda biex xi ħadd jixtri xell vera naqset. Ovvjament il-ħajja avvanzat, kulħadd iktar maġġer, kulħadd m'għandux ċans, jekk xi ħadd jista' jsib xi ħadd li jista' jafda li jlestilu kollox ħafna aħjar. Is-Sur Vella sostna wkoll li mhumiex biss il-bejrija li qed imorru tajjeb minn din iż-żieda. Naħseb l-industrija tal-kostruzzjoni u tiffinixxi l-proprjetajiet tħaddem ħafna nies. Kulħadd hemm ħafna suppliers, hemm ħafna dettall x'wieħed jagħmel tgħin l-ekonomija żgur. Dan kollu huwa frott tal-ħidma tal-Gvern li mhux biss qed jattira aktar nies biex jgħixu f'pajjiżna, iżda qed jassigura aktar flus fl-idejn biex l-ekonomija ta' pajjiżna tkompli tikber.